Fil-qorti, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa ikkonferma li ta' kull xahar ikollu laqa mal-maġistrat inkwerenti fuq l-inkjesta tal-konċessjoni tal-isptarijiet u jimxi skont id-direzzjoni u b'sinerġija mal-maġistrat. Il-Kummissarju qal li f'laqa mal-kap tal-Oppożizzjoni f'Ottubru li għadda dan beda jitfallu il-kliem fħalqu li m'hemmx investigazzjoni għaddejja dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet. Dan meta fl-24 Ottubru jumej wara is-sentenza tal-appell mill-qorti dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet, Bernard Grech flimkien ma' Adrian Delija u Carol Aquilina marru quddiem id-depo tal-Pulizija biex jiltaqgħu mal-Kummissarju tal-Pulizija. Din ix-xhieda mill-Kummissarju tal-Pulizija saret hekk kif komplet il-kawża kostituzzjonali mill-eks Prim Ministru Joseph Muscat quddiem l-imħallef Dorin Clark, l-avukat Charlon Gouder li qed jidher għall-eks Prim Ministru flimkien ma' Dr. Vincent Gallia u raw paġna mill-Gazzetta Times li rrapportat dwar din il-laqa. Il-Kummissarju qal li dakinhar u kellu laqgħat skedati barra il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija u ġie avżat li kien hemm il-kap tal-Oppożizzjoni jistennieh. Gaffa xiet li prova iċempel il-Grech dak il-ħin fuq il-mobile iżda dan baqa' ma weġbux u imbagħad wara il-Kummissarju mar minnu fih lejn id-depo. Meta kien qed iwieġeb il-mistoqsijiet tal-avukati, il-Kummissarju sostna li l-investigazzjoni dwar dan il-każ ilha għaddejja mill-2019. F'din is-seduta xed ukoll il-President tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina fejn qal li ma jridx jippubblika iż-żewġ rikorsi li resqu preċedentament quddiem il-qorti u qal li din id-deċiżjoni ttieħdet mill-Bord tal-Aqda li qrib l-Establishment Nazzjonalista u mill-avukat tagħha Jason Azzopardi. L-avukati tal-eks Prim Ministru Muscat tennew li dan qed ixekkel il-ħidma tal-qorti hekk kif intqal li din id-deċiżjoni se tittieħed fl-agħma. Argumentaw ukoll li l-qorti kostituzzjonali hi superjuri minn kull qorti normali. L-avukati mill-Uffiċċju tal-Istat oġġezzjonaw għal din it-talba u f'digriet li tat wara l-imħallef Dorin Clark din ġiet miċħuda.